قبلهم على اليد. Inselmu lkom ħbib tagħna nselmu lill-ġugaturi tal-boċċi. Għaliex il-ġugaturi tal-boċċi? Issa tkun taf jekk taraw xi ħaġa interessanti bħal huma ħannurikom minn hawn ftit ieħor ibgħatu lna hawnhekk ħbib tagħna. Fuq xi ġeddejt, għad mhux nifhem. St. Peters għandhom klab tal-boċċi tilgħabu ħafna boċċi. Żgur ix-xajr hemmhekk nsellmilhom ġieli mor se nieħu drink. Le? St. Peters Paul. Ara da xejn. That's £200 off for a family of 4. Jiġifieri jekk tħossu l-ġebel ġej fuqkom twaħlux fl-irdumijiet hawn fil-ġebel u fil-blad, jista' jkun li dik hija l-kawża hawn. Jien ma nistax nifhem x'inhu jiġri dal-pajjiż. Nies jagħtu bil-menus. Nies jiddendlu mill-galleriji, garaw il-ġebel ma jew isħana qed Arwenin! Arwenin, min kollox se naraw. Ma nistax nifhem dil-illa u dir-rabja minn fejn ġejja wkoll. Issa jew għax hawn ħafna nies Malta. Jista' jkun forsi għax awwissu huwa xahar sħun. U taħseb li sħana taffettwa il-menti? Tisħol ir-ras. Ma nafx, ma rridu niskopru għadek hux veru jew le. Taf kif jgħidu l-Ingliżi? On it. Deb, qed naraw ħafna nies jagħmlu affarijiet naqa' crazy. Tajjeb, ma jista' jkun l-isħana titla' r-rasna. Iva, sħana tħalli effett kbir fuq il-mod ta' kif aħna nħossuna u dak jaffettwa wkoll kif aħna nġibu ruħna isu jekk inħarsu lejn anka biss kif norqdu l-kwalità tal-irqat tagħna l-isħana awtomatikament mhux ħatħallina nħossuna komdi. Issa dak ħajwassal biex forsi nkunu naqra iktar irritabbli, it-temperament tagħna jkun iktar qasir, allura mhux ħanaħsbuha daqshekk u jista' jkun allura nibdew nġibu ruħna b'modi li dak li jkun ħares lejna darbtejn. X'għandna nagħmlu biex forsi nevitaw daw il-brutti figuri nistgħu ngħidu. Wieħed jista' joqgħod attent billi jagħmel affarijiet prattiċi, ġifieri fejn jafien forsi dak li jkun jevita x-xemx, tajjeb illi wieħed iġor lil mamija u jżomm ruħu frisk, ukoll jekk wieħed ikun jieħu xi mediċina jista' jkun illi din taffettwa isu t-tolleranza tiegħu għas-sħana. Allura tajjeb illi jitkellem mat-tabib ħalli jara jekk din jista' xi twassal li jkun hemm forsi xi effetti fuq l-imġiba tiegħu. Naqgħu ħafna mbagħad metodi differenti ta' kif wieħed jista' jikkalma u jżomm lilu nnifsuna iktar kalm u fl-aħħar mill-aħħar nispera li dak li jkun jista' jaħsibha darbtejn qabel jaġixxi. Grazzi lilek u l-Regiment Foundation ukoll. Ma nafx. Minni ma nafx kif naqbad nirraġuna, imma li żgur illi is-sajf xiġri. Idum ma jidlam, ikun temp tajjeb, allura x'tagħmel inti? Toħroġ iktar. Allora bħalek hemm l-onni soħra, allura il-ċans. Fis-sajf biex ħafna turisti jaħbtu ma' ġuġin. Iva, imma nistgħu it-turisti għal ftit, naħdmu fuq il-Maltin. Iċ-ċans peress li kulħadd joħroġ iktar, iċ-ċans li dak li jkun jintaqa' ma' dak li jkun huwa ikbar. Allora peress li jintaqgħu iktar hemm iktar probabilità u ċans illi inti ħadd intaqa' ma' xi ħadd illi qabbiżlek u mbagħad tinġieled. Issa biex inkunu qed kollox, vera li hawn nies taqbżilhom malajr, imma hawn nies li qabżu ilek ukoll bli jagħmlu. Eżempju, da vizzju kbir, araħ. Inkollu jisaffri ma jħsejjes fil-vot. Jien għandi vizzju li niġi dik it-tikka żgħira tard. Tnejn li huma affarijiet li qabżuha lil nies differenti. L-eżempju taqbiżlu jekk xi ħadd iqarbeġ. Hawn min li qabbiżlu meta xi ħadd igirawni bih. Hawn min taqbiżu qastem jiġi li naqqar mnieħriek u taf li taqbiżilhom in-nies fuqha. Imma insomma, sena. Ġifieri. Meta inti taqbiżlek, kont intela. Imma mbagħad hemm poster bl-Ingliż. Illi jgħidlek. Keep calm. Kieku kellna nagħmluh bil-Malti. Naf li ħatajduli ikkalma, imma hemm mod aħjar kif twassal dak il-messaġġ. Tista' tagħmel biex tikkalma ħalli fidi. Malta fej kulħadd ma nafx x'inhu jiġrilu jien minn taqbiżlu minn iggara l-ġebel. Illum inħoss illi jena għandi nwassal naqra kalma. Jena ħanara l-Maltin xi jissuġġerixxu biex nżommu daqsxejn kalmi. Malta ma nafx x'inhu jiġrilhom in-nies qed taqbżilhom malajr. Ejwa. Inti x'tissuġġerixxi biex jikkalmaw? Mhux jieħdu kamomella. Jieħdu kamomella. Mela minnu nervuż, ħodu paċenzja, ħodu kamomella. Grazzi. Malta kulħadd issa qed taqbżu qaċċinga. Tħossa dej. Mela biex iżommu kalmi x'għandhom jagħmlu n-nies? Jieħdu kamomella jmorru jordu.
Kamomilla u koll. Dita kamomilla jisax ġaqlu għili, mela zom kalm u l-kamomilla u orqot. Ok? Jien minni kalm ta' ġifieri. Jien m'għandekx problemi. Eżatt. Tajjeb, mela ma bżon segreti. U x'inhu s-sigret tiegħek biex tibqa' kalm? Zom ġo fik u affarijiet. Żomm ġo fik l-affarijiet. Imma xi darba ħed tisplodi. Ma nkunux dejk meta tisplodi. Tajjeb. Ħadna ħafna pariri tajjeb fosthom li żomm ġo fik, fosthom li tuħu naqqa kamomilla, l-importanti kalma u naqra għax biex ngħidlek ma niflahomx iktar dawk il-videos ta' TikTok b'dik il-tjuna anti-web bħal daħan urikom. Nothing beats a Jet2 holiday. And right now, you can save £50 per person. That's £200 off for a family of 4. Kamomilli, żomm ġo fik, daw kollha pariri kbar. Nifsijiet. Insomma, żommu kalmin il-tawada, saħħab. Sakemm nerġgħu narakom